Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat fakkar kif il-Gvern kien wiegħed li sal-aħħar ta' din is-sena Smart City kien se joħloq 4,000 post tax-xogħol. Qal li fil-Parlament kienet anke semmit iċ-ċifra ta' 7,000 impjieg u saħansitra 10,000 impjieg u li dan il-proġett waħdu jtella l-prodott gross domestiku b'4%. Waqt li l-Gvern qed jgħid li minħabba pumping station m'hemmx rabta li jiġu impjegati ħaddiema, Joseph Muscat isaqsi lill-Prim Ministru biex jgħid x'inhu l-futur ta' dan il-proġett. U nitlob il-Prim Ministru jagħtina assigurazzjoni, mhux tanqas assigurazzjoni, spjegazzjoni jekk il-proġett hux se jseħħ, meta se jseħħ, kemm ħajimpjega nies u sa meta ħajimpjegahom in-nies. Il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem ukoll dwar il-proġett tal-White Rocks. Hawnhekk qal li kif fl-aħħar ġimgħat qed issir għaġla biex dan il-proġett jiġi konkluż. Il-proġett tal-White Rocks kien hemm għaġla sħiħa fl-aħħar ġimgħat biex jiġi konkluż, nafu sewwa, nafu li ssejħu nies minn barra sabiex jiġi konkluż dan il-proġett. Joseph Muscat qal li d-diskors tal-budget ħalla ħafna punti mhux spjegati. Semma 28 miljun euro illi l-Gvern qed jippjana li jdaħħal minn dak illi sejjaħ konċessjonijiet. Staqsa jekk dawn 28 miljun euro u missa jiġu minn xi proġett ġdid, minn tħaffir taż-żejt jew inkella minn xi proġett antik. Semma wkoll it-taxxa tal-bunkering illi biha l-Gvern se jdaħħal ma' 6 miljun euro. Staqsa jekk din it-taxxa kif qed jgħidu l-operaturi hijiex kontra il-liġi Ewropej. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal ukoll illi ma semma xejn dwar il-Corporate Village illi kellu jsir fl-imrieħel u li ħareġ biha iċ-Chairman tal-Malta Enterprise Alan Camilleri ftit wara illi laħaq. Ma nħoloq dan il-proġett illi ħajkun hemm din il-Corporate Village kien issemma. Kienet ħarġet sejħa l-interessi, din sejħa l-interessi kienet ingħalqet, kienet kellha tagħlaq f'Awwissu, u mbagħad estiża għal Settembru, mbagħad estiża għall aħħar tas-sena, issa qed jgħidulna qed jagħmlu draft ieħor u finali tal-interess kollu. Joseph Muscat semma wkoll illi bil-flus li suppost inġabru mill-MEPA biex imorru għall-irranġar tas-sistemi tal-parkeġġi dawn marru biex il-MEPA xtrat Hexagon House mill-HSBC. Dan wara il-Gvern kien ta' Hexagon House lil dak illi kien il-Midbed Bank meta sar il-beħ ta' dan il-bank